F'Malta bħalissa qed nospitaw il-konferenza tal-pajjiżi tal-punent tal-Mediterran fejn 10 membri stati qegħdin jiddiskutu l-ekonomija l-blu, jiġifieri il-ġid li joħloq, il-settur marittimu li jmissu ma' ħafna impjiegi u ovvjament parti kbira mill-ekonomija ta' ħafna pajjiżi illi huma membri ta' dan il-grupp ta' pajjiżi. Diskutu l-opportunitajiet kbar li hemm ovvjament minn niċċeġ ekonomiċi ġodda bħal offshore renewables imma wkoll blu biotech u blu pharma imma wkoll l-industri tradizzjonali dawk li ilna nafu bħal huma shipping, bħal huma l-portijiet, bħal huma l-coastal tourism u ħafna oħrajn. Xogħolna huwa sali nipproteġu l-baħar għax itejna ħafna u allura s-sostenibilità tiegħu u ovvjament nelbu l-isfida partikolari tat-tibdil fil-klima. Għalhekk din il-konferenza fejn il-Ministri llum ħajiddiskutu dawn il-suġġetti varji imma mbagħad jiffirmaw dikjarazzjoni li dak li kisbu fl-aħħar 5 snin se jkomplu jagħmluh fi żmien li ġej. Ħarsu qudiem għal diskussjoni b'saħħitha li tina riżultati maħsuba.